It-titjib fil-qagħda ekonomika ta' pajjiżna qed iwassal biex jiġu mwiezna dawk l-iktar fil-bżonn fis-soċjetà Maltija. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istastika juru li fl-ewwel 6 xhur tas-sena komplew jonqsu n-nies li huma dipendenti fuq il-benefiċċju tal-għajnuna soċjali. L-istatistika turi wkoll li meta mqabbel mal-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet dawk dipendenti fuq dan il-benefiċċju naqsu bi kważi 4%. Fl-istess waqt, l-ammont ta' nies qiegħda li għandhom jieħdu l-benefiċċju għall-assistenza naqas ukoll biktar minn 500 meta mqabbel mal-istess xhur tas-sena li għaddiet u biktar minn 2000 meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2016. Iċ-ċifri juru wkoll li persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali għas-single parents naqsu biktar minn 250 meta mqabbel mal-istess xhur tas-sena li għaddiet. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2016 kien hemm tnaqqis ta' iktar minn 500 single parent fuq assistenza soċjali. Intant iċ-ċifri juru żieda fl-għajnuna soċjali għal dawk l-iktar fil-bżonn fis-soċjetà. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena n-nefqa tal-Gvern fuq il-pensjonijiet żdiedet b'14 miljun euro. Żiediet oħrajn kienu reġistrati fil-pensjoni tar-romol b'1,800,000 euro u fil-bonus kontributorju ta' 1,200,000 euro. Mill-banda l-oħra kien irreġistrat tnaqqis ta' 500,000 fil-pensjoni tal-invalidità u f'benefiċċji oħrajn. Bit-titjib fl-ekonomija fl-aħħar snin daħlu wkoll għadd ta' benefiċċji ġodda, fosthom dak ta' tapering tal-benefiċċji li fl-ewwel 6 xhur kienu qed igawdu minnu iktar minn 3,000 ruħ b'nefqa ta' kważi 4 miljun euro. Benefiċċju ieħor li daħal fl-aħħar snin kien dak tal-Carers Allowance li qed igawdu minnu iktar minn 240 familja b'investiment ta' 500,000 euro.